għandu jkun hemm miżuri aktar stretti u f'waqthom inkella pajjiżna se jkollu kollass fis-sistema tas-saħħa. L-importanza assoluta li nikkontrollaw din l-isplet miżuri seri, miżuri f'waqthom. Twissija ċara mid-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri meta kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar is-sitwazzjoni tas-saħħa f'pajjiżna minħabba l-pandemija tal-coronavirus. U saħaq li pressjoni ta' xogħol f'daqqa qed wassal għal stress qawwi fuq il-frontliners kollha li jaħdmu b'sagrifiċċju kbir u sfortunatament is-sitwazzjoni fl-ITU qed teskala minħabba dħul ta' pazjenti bil-COVID. Stephen Spiteri qal li huwa ta' dispjaċir kbir li qed ikun hemm posponiment ta' ċertu operazzjonijiet li qed joħloq diffikultajiet ulterjuri. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista waqqaf tim ta' azzjoni li qed jaħdem u jkun proattiv f'din is-sitwazzjoni tant delikata li pajjiżna jinsab għaddej minnha. Stephen Spiteri qal li fost il-proposti li ressaq il-Partit Nazzjonalista enfasizza li għandu jkun inċentivat ir-rapid testing fl-iskejjel kif ukoll fuq il-postijiet tax-xogħol. Jitwaqqaf Kumitat ta' Sorveljanza Nazzjonali biex isir monitoraġġ tal-pariri li jingħataw u li dawn jitwettqu. Isir testing għal kull min jiġi minn barra kif ukoll li jkun hemm servizz ta' customer care aktar b'saħħtu. Irridu nagħtu buttatura lejn sistema aħjar ta' antiviriti fejn we test and trace. Il-customer care support irid isir aktar b'saħħtu biex ilaħħaq mad-domanda qawwija. Irridu ninċentivaw ukoll postijiet bħal skejjel konsidri lokali postijiet tax-xogħol biex jagħmlu rapid testing fuq skala kbira biex nagħmlu l-positive cases. Proposti bis-sens ta' appoġġ sabiex nelbu din is-sfida. Minnaħa tagħha deputat Marija Degwara qalet li diversi unions u speċjalisti lkoll wissew lill-Gvern li mhux qed jieħu miżuri biżżejjed relatati mat-tixrid tal-COVID-19. Saħqet li l-Gvern abbanduna l-kawtela u beda jwassal messaġġi konfliġġenti tant li llum ninsabu f'sitwazzjoni rekord ta' każijiet attivi. Għalhekk huwa importanti ferm li l-Gvern jieħu deċiżjonijiet aktar stretti li forsi ma tantx huma popolari. Marija Degwara qalet li l-Oppożizzjoni dejjem offrit lid tal-biberija lill-Gvern tant li waqfet il-COVID-19 Action Team. Issa li x-xitwa qiegħda magħna pajjiżna se jkollu sitwazzjoni aktar diffiċli fl-isptarijiet. Għalhekk dan il-grupp li twaqqaf lest jgħin lill-Gvern jippjana fit-tul. Ħafna mill-problemi huma riżultat ta' ħela ta' żmien u naqqas ta' preparament serju għal dawn is-servizzi tul ix-xhur tas-sajf. Dan iż-żmien se tantuża mill-Gvern biex għallem u prepara personell biżżejjed biex jilqa' għażida ta' każijiet bis-seta' anteċipa. Hija qalet li nuqqas ta' pjanar fit-tul min-naħa tal-Gvern qed iħalli wkoll effetti serji fejn tidħol saħħa mentali l-aktar fost l-anzjani u għalhekk il-Gvern irid jibda jippjana wkoll għal din ir-realtà ġdida.